pjan titwilet mux issir matul iż-żmien it-trobbija tagħmel parti wkoll jew tiftaħ lek bibien ibni jew ħatrabbi l-għal jew intefa' minn x'imkien hekk qed nipprova nagħmel imma ma sibtu imkien jgħiduli l-għaqal fil-barmil in-nies qed jgħidu bil-kontra darba konstaqsejt li randu għalli xalla bibs ġifieri nagħmel x'nagħmel jekk naħdem biss l-ħofra għall-inqas nibqa' oriġinali u ma nikkupja x'rapper soħra m'għandek x'għalfejn tkun għaliex jien bħal lupu minn 10,000 il-bot kapaċi jinxomm minn bruljun bħal meta naġa tibda tifrekwenta ħafna il-pup u mbagħad jiġri meta tagħmel din ix-xita tasboboj tispiċċa hemmhekk waħdek isek li blaħ fin-nofs u fost l-applaws tal-kotra noħroġ intik trofi tas immejt il-verità x'tidher ħafna kuntent u għandi sizes differenti level 2 luqa monument jekk intu bodna jiena ma tantx lu moda jeżistu pupi li jintefu jekk tixtieq tisfoga aħna x'niġu nitlejkom minn fuq xi xija tifoka għalejlek ħaġa waħda maħna xala bibsu ħalka kollu li tagħmel jekk ma tagħmlux minn qalbek għad jasal żmien fejn toħroġ u tispiċċa taħra taħtek il-logħba nemmen li vizzjuż iktar minn droga il-moral tal-istorja maħna xala bibsu This is not an opera house, it's a hip-hop track. DJ spin that shit. Il-moral jgħidlek taqlax bas qabel il-ħara jekk ma tħobbx li lek innifsek kif qatt tista' tħobb mara insandek dik il-komodina bat ir-ras u sabbata jekk jirnexxielek terġa' tqum erġa' tiela minn wara jien m'iniex tifel illi ħobb il-medalja jien dak it-tip li nagħlek fid-dar tommok mal-linfa bitvalja waqt li nkanta delajla u ta' sidri 10 isufin waħħalhom lok ma jnejn kun ġibek jisek naġa Bejrut għax din is-sena ħlif li nsikket kull mezz nixtieq niskuża ruħi biex inkun minn ta' quddiem net għax jaf tisimgħu ċertu kliem li fajti qatt ma xtaqtet il-linja nqabżet u s-surtoni għalli jissa daqshekk u jekk inti wieħed minn dawk li jħobb ħafna l-beef m'għandekx għalfejn toqgħod tinkwieta x'għandi majjal għalik u l-ikbar avversarju li qatt kelli huwa jien innifsi hemminni ħanitlaq din il-bestja u tara x'jiġri jekk intu bodna jiena ma tantx lu moda jeżistu pupi li jintafu jekk tixtieq tisfoga għandna x'niġu nitlejkom minn fuq xi xija tifoka ngħidlek ħaġa waħda maħna xala bissu dak kollu li tagħmel jekk ma tagħmlux minn qalbek qed jasal żmien fejn toħroġ u tispiċċa taħra taħtek il-logħba nemmen li vizzjuż iktar minn droga il-moral tal-istorja maħna xala bissu jekk nipprova nkun bniedem paċenzjuż imma jiddispjaċini ngħid lin-nies ma jħallukx u le minix abar imbajjat u le qatt ma nkun u jekk tixtieq topponi ejja ħdejja u misl il-bobu inkompli mbanda li xjadin kull meta nqum filgħodu niftaħ ir-Ready Fusion biex nisma' lil dawn tas-soltu għax Malta mhux kemm inti tajjeb imma lil min taf inkella tista' tagħmel bħalna tkompli taħdem ar-ras u ħantikom raġuni waħda għalfejn maħniex ħanifu għax intom nista' ġennu napprezzaw li dejjem fimtu bil-Malti jistentenza Malta poplu ta' Kristu il-hip-hop baqa' jikber tiegħi pitbull naħseb tiegħek xetzu saqsu l-esperta kif id-doggi għandek tersaq tnessu gradwajna mill-iskejjel issa kulħadd jilab ġismu li qatt ma fimt li bl-iskola biss ma taħdimx malli jipprova jibdel bozza jtella dar fuq ix-xemx jekk inta bodna jiena ma tantx lu moda jeżistu pupi li jintafu jekk tixtieq tisfoga għandna x'niġu nitlejkom minn fuq xi xija tifoka ngħidlek ħaġa waħda maħna xala bissu dak kollu li tagħmel jekk ma tagħmlux minn qalbek qed jasal żmien fejn toħroġ u tispiċċa taħra taħtek il-logħba nemmen li vizzjuż iktar minn droga il-moral tal-istorja maħna xala bissu jekk inta bodna jiena ma tantx lu moda jeżistu pupi li jintafu jekk tixtieq tisfoga aħna x'niġu nitlejkom minn fuq xi xija tifoka ngħidlek ħaġa waħda maħna xala bissu dak kollu li tagħmel jekk ma tagħmlux minn qalbek qed jasal żmien fejn toħroġ u tispiċċa taħra taħtek il-logħba nemmen li vizzjuż iktar minn droga il-moral tal-istorja maħna xala bissu